B'investiment ta' aktar minn 173 miljun euro, il-Gvern għaddej b'14 il-proġett infrastrutturali fil-qasam edukattiv biex jissarfu f'esperjenza skolastika tal-ogħla livell għall-istudenti Maltin u Għawċin. Fost dawn il-proġetti hemm dak tal-iskola ġdida fl-Imsida li żar il-Prim Ministru Robert Abela u seta' jara kif ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni tlestow biex issa il-proġett daħal fl-aħħar fażi tiegħu. Ix-xogħlijiet hawnhekk kienu jinkludu it-twaqqih tal-iskola li kien hemm qabel biex titla' binja ġdida li tinkludi wkoll żoni ta' rekreazzjoni. Il-Prim Ministru rrimarka li dan u l-mod kif pajjiżna qed jibqa' jipprovdi l-aqwa edukazzjoni li l-bażi biex kull tifel u tifla f'pajjiżna iwettqu l-aspirazzjonijiet tagħhom u kompla wkoll li hu b'dan il-mod li qegħdin insarfu l-ekonomija Maltija li qed tingħata ċertifikat wieħed wara l-ieħor. Dan fil-waqt li kien għalhekk li l-Gvern irnexxielu jikseb rekord ta' fondi Ewropej biex jitgawdew mill-familji Maltin u Għawċin u jsemmi żewġ aspetti innovattivi ta' dan il-proġett fosthom l-outdoor classroom environment u l-ġonna vertikali. Il-Prim Ministru spjega li investimenti bħal dawn imorru lil hinn mill-binja innifisha iżda qegħdin jassiguraw l-aqwa ambjent li fih jistgħu jirċievu l-edukazzjoni u liet pajjiżna. Dan hu proġett li qed isir b'investiment ta' madwar 24 miljun euro, parzjalment iffinanzjat mill-Pjan għall-Irkupru u Resiljenza minn fondi Ewropej. Preżenti wkoll waqt din iż-żjara kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima li qal li dan il-proġett juri kemm Gvern Laburista minn dejjem ta' priorità lil dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. Sostna l-investiment li tisir f'din l-iskola u wieħed fit-tfal u fl-edukaturi tagħna bini edukattiv modern li fih l-istudenti mhux biss jieħdu l-edukazzjoni tagħhom imma jieħdu wkoll gost jitalmu. L-iskola ġdida fl-Imsida għandha madwar 40 klassi, 26 klassi normali u għatta klassijiet oħrajn għal suġġetti speċifiċi fosthom l-iżvilupp personali u soċjali, l-arti, il-mużika, ix-xjenza, il-litterizmu u l-etika. L-iskola se jkollha wkoll ċentru għal ħarsien ta' tfal, librerija pubblika u sala li tesa' madwar 300 persuna. Il-librerija pubblika, is-sala u parti mill-ispazju rikreattiv se jintużaw mill-komunità lokali wara il-ħinijiet tal-iskola. Taħt l-iskola hemm ukoll parkeġġ għal madwar 180 karozza fuq żewġ livelli. Dan il-proġett jinkludi fih ukoll il-bini ta' kumpless ġdid għall-Imsida Sea Scouts bi spazju ta' aktar minn 500 metru kwadru fuq barra u fuq ġewwa.